Nifhem is-sentiment ta' rabja tal-poplu Malti u nħoss l-istess sentiment. Fl-aħħar 40 jum l-Unjoni Ewropea ħallit lil Malta waħedha biex issolvi kwistjoni komplessa bħall-immigrazzjoni li hija wkoll problema tal-Unjoni Ewropea. Dan kien il-mod trasparenti u onest li bih il-Prim Ministru Robert Abela wieġeb waqt intervista li xandret il-ħadd filgħodu fuq One, fejn tkellem dwar l-aħħar żviluppi dwar l-immigranti li ddaħlu pajjiżna li kienu abbord 4 dajjes ftit il-barra minn xtutna. Hawn spjega li qabel ma nqalet kommozzjoni fuq il-bastiment ma kienx hemm ħsieb li dawn l-immigranti jiddaħlu hekk kif għadhom għaddejjin diskussjonijiet dwar rilokazzjoni tagħhom fuq skala Ewropea. Mument minnhom niġu formati mill-ekwipaġġ tad-dajsa illi l-immigranti daħlu fil-kċina tal-bastiment ħatfu numru ta' skieken, ġifieri kellek sitwazzjoni fejn l-immigranti ħadu skieken f'idejhom bdew jeddu li se jisplodu ċilindru tal-gass li se jaħarqu żibel li kien hemm fuq din id-dajsa, ġifieri s-sitwazzjoni eskalat f'mument fejn bil-fors kien jinneċessita intervent. U hemmhekk għamet lajta fejn anka l-ekwipaġġ bdew jikkomunikaw, inkluż miegħi direttament bdew jikkomunikaw salvawna. Is-sitwazzjoni f'dak il-mument kienet. Spjega wkoll kif id-deċiżjoni kellha tittieħed f'nofsija. U kellek ukoll is-sitwazzjoni li kieku tlajna aħna fil-maltemp li kien hemm il-bieraħ, ma ninsewx li l-bieraħ kien maltemp ta' forza 6 tal-forza 7. Ġifieri l-armata qaltilna li hija attrezzata biex tagħmilha setet titla' abbord u tieħu s-sitwazzjoni u l-kontroll tal-bastiment f'idejha imma b'sogri inkluż dak ta' mwiet. L-ekwipaġġ il-bieraħ f'mument minnhom huma fuq, l-ekwipaġġ fuq u l-membri tas-sigurtà fuq, l-immigranti okkupaw taħt u tawna nofsija ċans inkella jaħtfu lill-ekwipaġġ f'idejhom. Mela d-deċiżjoni ridet tittieħed f'nofsija. Hawnhekk il-Prim Ministru fakkar kif kienet Malta li għal darb'oħra koordinatu wettqet is-salvataġġ ta' dawn il-persuni minkejja l-għajta ta' solidarjetà mill-Unjoni Ewropea. Il-Gvern Malti mar fil-periklu Libja biex jindirizza din il-pjaga anke meta dan il-pajjiż kien f'lockdown totali minħabba l-COVID-19, b'sogru wkoll li jkun hemm attakk fuq l-ajruplan stess waqt l-inżul jew it-tluq mill-Libja. Dak huwa l-kuntest li aħna morna fih. Fil-waqt li persuni oħra bħali l-ewwel wieħed u bħalek meta nsifru nieħdu dik il-bagaljaġġ kejkna magħna, aħna ħadniha l-bagaljaġġ u fiha kellna bulletproof vest. Dan affarijiet li ma kontx biħsibni ngħidhom, imma lillum ngħidhom ħalli kulħadd ikun jaf. Min qed jgħid li aħna konna rotob fil-problema tal-immigrazzjoni, dawn huma jien ma nistax ninsa laqqas. Lil mara tiegħi tgħidli qabel laqna tinsix l-għandek tifla ta' 8 snin. U din mhix deċiżjoni responsabbli li inti qed tieħu. Dan huma iċ-ċirkostanzi li aħna ħdimna fihom biex nilqgħu għal problema tal-immigrazzjoni f'pajjiżna. Grazzi għal din il-ħidma mal-Gvern Libjan ġie ffirmat ukoll ftehim li waqqaf mal-1500 immigranti ieħor milli jersqu lejn Malta. Il-Prim Ministru temm jispjega li issa se tintensifika l-ħidma għal rilokazzjoni tal-immigranti anki fid-dawl li l-iskuża tal-pandemija li sissa tenniet l-Unjoni Ewropea għaddiet. Il-problema tal-immigrazzjoni u nfakkar li hawnhekk qed nitkellmu dwar persuni li fl-aħħar mill-aħħar huma umani bħalek u bħali trid tiġi indirizzata mixtut Libjani, mixtut Libiċi. Hemmhekk is-soluzzjoni qiegħda mhux li nħallu immigranti jitilqu mill-kosta Libjana. U mbagħad naraw fl-imess sejjar se jkunu u min se jsalvhom u min mhux se jsalvhom u min se jereq u min se jereq. Soluzzjoni holistika fi xtut Libiċi jiena kommess li nibqa' naħdem għaliha dik is-soluzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.